Kif l-ekonomiji ta' dinja qed jirkupraw mid-daqqa tal-pandemija kif ukoll qed jippruvaw isibu kull soluzzjoni possibbli fl-isfond tal-gwerra fl-Ukrajna li issa waslet biex tidħol fil-5 xahar tagħha postum għall-familji li qed jaraw il-prezzijiet jolgħu meta jmorru jagħmlu x-xirja tagħhom. Biżżieda fl-affarijiet tal-ħasil u tal-merċa li donna għadha ma sabitx il-limitu tagħha, sintenti din iż-żieda mhux biss qed taffettwa lil ħaddiem Malti u Awċi, iżda anke lin-negozji partikolarment ir-ristoranti illi sfortunatament tiġu sforzati jżidu l-prezzijiet biex ifendu. Dwar dan kollu Net News taqsal il-Ministru Clayton Bartolo illi saħaq illi jekk hemm bżonn il-prezzijiet jolgħu iżda l-importanti li l-klijenti jingħataw value for money. Ir-ristoranti, is-sidien ta' ristoranti u anke tal-lukandi, jiena naħseb illi għandhom joffru value for money. Ġifri huwa importanti ħafna illi fil-prezzijiet illi jekk hemm bżonn jolew, ħajkollok min jgħidlek illi qegħdin jolew. Iżda jiena ngħid illi hemm bżonn u anzi dan huwa xi ħaġa importanti ħafna u diġà qed wkoll f'sezzjoni oħra tal-medja. Importanti illi jibqa' jiġi offrut value for money għal prezz li qed jitħallas mill-konsumatur. Net News taqsa wkoll il-Clayton Bartolo dwar l-avviż legali introdott mill-Gvern jiġifieri dak illi l-mużika fil-Belt Valletta tkompli tindaq sa wara l-11 ta' filgħaxija minkejja l-appelli numerużi ta' diversi residenti. Għalfejn ma tajthomx widen lill-residenti tal-Belt? Jiena kont qiegħed insegwi d-diskussjoni li kien hemm għaddejja, naħseb illi issa nstab bilanċ fil-Belt Valletta sabiex bekk aħna naraw kif inkomplu wkoll nimxu il-qudiem. Tal-istazzjon staqsa wkoll il-Ministru Bartolo kif se tkun infurzata din il-liġi u xi jrid jgħid biha mużika moderata. Infurzar irid isir importanti ħafna illi nżommu mal-legal notice u mal-ħinijiet stipulati u anke mal-fatt illi tkun hemm mużika moderata wara 11 ta' filgħaxija. U x'inhi mużika moderata? Mużika moderata hija mużika li mhix eċċessiva. Dana l-eċċessiv kulħadd jaf x'inhu, allura l-moderat malajr tista' tasal għalih. Ħafna drabi mużika moderata tkun mużika illi hija f'livell li żewġ persuni jistgħu jitkellmu bejniethom. Din hija xi ħaġa illi hija maqbula wkoll tkellimniha wkoll mad-diversi stakeholders illi hawn u wieħed issa jara nħarsu l qudiem biex fejn bżonn illi nirranġaw anke affarijiet oħra fil-Belt Valletta ejja npoġġu b'qedhom madwar mejda niddiskutuhom u naraw kif nirranġawhom. Dan minkejja l-appelli kontinwi mhux biss mir-residenti tal-Belt iżda saħansitra mill-MDA u l-MHRA il-Italja avviż legali se jkun qed itappan il-karatteristika tal-kapitali bir-riskju li tispiċċa paċe ieħor.